F'Ħalsafi infetaħ ċentru ġdid għal dawk bid-dimensja u se joffri l-funzjonijiet tiegħu kemm matul il-jum u anke matul il-lejl. Dan iċ-ċentru huwa t-tieni wieħed tax-xorta tiegħu, hekk kif f'Settembru li għadda infetaħ l-ewwel wieħed fl-Imtarfa. Dawn iż-żewġ ċentri huma l-unika ċentri fl-Ewropa li joffru servizz b'xejn ta' respite lejl u nar. Dan iċ-ċentru ġie inawgurat mill-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia li qal kif dan qed isir b'investiment ta' madwar €9,000,000. Iċ-ċentru li qed jinfetaħ ġewwa Ħalsafi bħala ċentru ta' matul il-jum u anka matul il-lejl ħajkun qed joffri respite lil qraba tal-persuni bid-dimensja u wkoll jagħti opportunità lil dawn il-persuni li jattendu f'dan iċ-ċentru illi jkun jistgħu jingħataw l-attenzjoni in vista tal-kondizzjoni tagħhom. Il-Ministru Farrugia qal li din il-binja mitluqa inbidlet f'waħda aċċessibbli għal persuni bid-dimensja. Dan iċ-ċentru se jkun qed jipprovdi appoġġ lil madwar 60 persuna fil-ġimgħa u l-applikanti jistgħu jattendu iċ-ċentru 3 darbit fil-ġimgħa. Il-Ministru Michael Farrugia qal kif permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u d-Dipartiment għall-Anzjanità Attiva, il-persuni bid-dimensja ser jingħataw għajnuna biex ikomplu bl-attivitajiet tal-ħajja ta' kuljum fosthom bħax-xiri u anke xi mixja fl-inħawi ma tonqos.